Robert Abela, solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Il-13 ta' Jannar tal-2020, ħallum 6 snin, Robert Abela inħatar l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. U sar Prim Ministru wara li ġie elett bħala mexxej Laburista mill-membri tal-partit. Fl-ewwel mumenti wara li sar magħruf li ġie elett fil-kariga, Robert Abela qal li f'din elezzjoni interna rebaħ il-Partit Laburista. Imbagħad saret ċelebrazzjoni mill-isbaħ fil-Padiljun Sportiv ta' Raħal Ġdid fejn hemmhekk u indirizza lil partitarji Laburisti għall-ewwel darba bħala mexxej Laburista. Hawnhekk Dr. Abela wassal messaġġ ta' għaqda. Tul dawn l-aħħar 6 snin, Robert Abela ħadd deċiżjonijiet neċessarji fl-ar kriżijiet internazzjonali li feġġew minnu fih bil-pandemija globali tal-COVID-19 ftit jiem wara u żewġ gwerer bibqgħu għadba mal-kontinent Ewropew. F'dawn l-isfidi bla preċedent, il-gvern immexxi minn Robert Abela ħal akbar miżuri li inċentivaw lil familji Maltin u Għawċin u ma ħaddanx il-politika ta' austerità kif kienu qed jagħmlu l-bqija tal-pajjiżi madwarna. Din il-politika ta' inċentiv waslet biex Malta baqgħet bl-aktar politika dinamika u llum l-ekonomija tagħha tinsab f'pożizzjoni ferm aħjar minn dawk tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan it-tkabbir ekonomiku b'saħħtu wassal biex il-Gvern Malti ikun soċjalment ġust. Dan kif rifless f'budget wara ieħor fejn baqa' jżid il-pensjonijiet, il-Children's Allowance u anke l-in-work benefit fost oħrajn. Dan fil-waqt li fl-aħħar żewġ budgets it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela sansitra wettqet l-akbar tax cut fl-istorja għal ħaddiema u l-ġenituri li jaħdmu. Tul dan il-perjodu saret ukoll elezzjoni ġenerali f'Marzu tal-2022 fejn il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela kiseb l-akbar rebħa fl-istorja ta' Malta sovrana f'kampanja elettorali man-nies u blajta ta' Malta flimkien u wassal viżjoni ċara lejn il-futur ta' pajjiżna wara il-pandemija. Gvern Laburista jinsab iffukat jaħdem biex ikompli itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Fost il-ħidma ewlenija hemm dik biex pajjiżna ikollu aktar spazji miftuħa bil-White Rocks, Manuel Island u Forty Campbell issa se jiġu ikkonvertiti f'parks nazzjonali biex jitgawdew minn kulħadd. 6 snin ta' Robert Abela, 6 snin ta' ħidma favur in-nies.